L-istabilità finanzjarja anke mill-lat tal-nefqa pubblika. Waħda mill-ewwel punti li semma l-ekonomista Philip von Brogdorf meta ltqajna miegħu biex niddiskutu s-sena 2015 f'termini ekonomiċi. L-ekonomista minnu fih semma inċentivi fiskali li daħlu fis-seħħ u li qegħdin jgħinu aktar investiment. It-traħis fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. L-ewwel għall-familji u mbagħad għan-negozji fisser progress ekonomiku. Kien hemm għajnuna pereżempju childcare bla ħlas li għamlitha ħafna aktar faċli għan-nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Dan kollu għena allura biex ikun hemm iktar biex ngħidlek attività ekonomika f'pajjiżna li għena allura wkoll biex l-ekonomija tkompli ddur. Fid-dawl li dawn huma inċentivi riċenti staqsina jekk huwiex bikri biex nitkellmu dwar riżultati. Fil-fatti ġat naraw riżultati fis-sens li tkabbir ekonomiku x'aktar xikun madwar 5% f'termini reali huwa livell għoli. Iva, diġà beda jinħass. Kien hemm proġetti kbar li ser naraw il-benefiċċju tagħhom fis-snin li ġejjin. Ewlenin fosthom investiment f'power station li taħdem bil-gass li ser tajn fuq diversi livelli biex saħħet il-Maltin u l-Awċin ma tkunx medda minn użu tal-aktar żejt li jniġġes għall-enerġija u biex l-elettriku jkun ġenerat b'mod li huwa ekonomikament sostenibbli. Żgur l-investiment fil-power station kien kellu kontribut qawwi wkoll fit-tkabbir ekonomiku f'pajjiżna. Bħala investiment ovvjament li eventwalment il-benefiċċji tiegħu narawhom iktar quddiem. Dan mhux biss jgħidu l-ekonomista Malti iżda wkoll aġenziji ta' rating tal-kreditu li waħda wara l-oħra sostnew ir-ratings ta' Malta jew tejbuhom. Grazzi għal fatt li issa għall-ewwel darba hemm pjan konkret fis-settur tal-enerġija. Wara l-enerġija tkellimna dwar ġgant ieħor fl-ekonomija Maltija, il-gaming. Din is-sena rajna kumpaniji tal-gaming jespandu kemm fl-ammont ta' ħaddiema kif ukoll fil-firxa ta' servizzi illi joffru. Iva, il-gaming kompla jikber u fil-fatt huwa ikkalkulat li huwa madwar 10% tal-prodott gross domestiku li huwa livell għoli ħafna. Dan huwa settur li jeħtieġ protezzjoni fuq livell Ewropew kemm il-Kunsill tal-Ministri kif ukoll il-Parlament Ewropew ivvutaw favur tassazzjoni komuni, il-Common Corporate Tax, li tista' xxekkel l-investiment u tnaqqar mill-kompetittività ta' Malta. L-ekonomista jemmen li hemm bżonn ħidma biex jiġu stabiliti u mbuttati inċentivi alternattivi minflok inċentivi fiskali, bħal pereżempju sistema ta' infrastruttura u faċilitajiet li xorta jagħmlu lil Malta ideali bħala gaming hub. Hemm teddit ieħor li ġej minn barra. Von Brogdorf jemmen li fl-2016 għandna nkunu b'sebgħinejn fejn tidħol is-sigurtà tal-pajjiż. Semma Pariġi bħal eżempju li dan il-miliz offra tnaqqis fl-ammont ta' persuni ifittxu din il-belt Franċiża għal btajjel wara l-attakki terroristiċi. Iżda l-ekonomista jemmen li baqal l-ekonomija Maltija għandha prospetti tajbin ħafna. Però sissa jidher li l-ekonomija miexja u tkun reżiljenti wkoll għal xokkijiet internazzjonali.